Il-qorti tal-appell kriminali preżeduta mill-Prim Imħallef Market Kuti u l-imħallfin Joseph Mikallef u Giovanni Grixti ċaħdet l-appell tal-Aħwad George u Alfred De Giorgio kontra is-sentenzi ta' 40 sena ħabs kull wieħed brabta maqtil ta' Defni Karwana Galizja. Il-qorti ċaħdet it-talbiet tal-Aħwa Ħatja li esegwaw id-delitt fl-2017 li riedu li tiġi annullata is-sentenza fil-konfront tagħhom u li jiġi ordnat mill-ġdid ismieħ tal-ġuri fil-konfront tagħhom. L-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali kien daħħal risposta biex it-talbiet jiġu miċħuda. Dan l-aħħar żvilupp seħ wara l-Qorti Kostituzzjonali kienet diġà ċaħdet it-talba tal-istess aħwa biex il-ġuri tagħhom jiġi postpost. Fil-bidu tal-ġuri tagħhom fl-14 Ottubru tas-sena l-oħra huma l-ewwel kienu wieġbu li mhumiex ħatja iżda wara f'sinar stess bidlu l-pożizzjoni tagħhom. Il-qorti kienet qabdet espert mediku u psikjatra biex jeżaminaw lill akkużati dan biex ikun aċċertat li jifhmu eżatt l-importanza tal-ammissjoni. Wara li wieġbu ħatja kien sar rikors konġunt bejn il-prosekuzzjoni u d-difiża fuq il-patteġġjament tal-pjena waqt li l-qorti reġgħet wissietom dwar il-konsegwenzi. Minn barra is-sentenza ta' ħabs dakinhar kienu ikkundannati wkoll li ħallsu kważi 43,000 euro kull wieħed fl-ispejjeż jitħallsu fi żmien 3 snin. Issa wieħed mill-aggravi li resqu l-aħwa quddiem il-qorti tal-appell kriminali kien jisħaq li Alfred De Giorgio ma kienx fi stat ta' saħħa tajjeb biex jagħti il-kunsens tiegħu għall-ammissjoni. Minkejja dan l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali rribatta billi qal li l-appellant Alfred De Giorgio abbanduna x-xeneġġjata tiegħu ta' xi raġel dajjef madur u bla saħħa ta' xejn meta qam minn fuq is-siġġu tar-roti li kien fuqu mingħajr tbatija ta' xejn meta indirizza lil ta' persuni u ġurnalisti li kien hemm fl-awla kriminali u stedinhom biex imorru iżuruh fil-faċilità korrettiva ta' Kordin.